Kwieta, kalma u bosta attivitajiet. Dawn kienu ir-raġunijiet ewlenin li tawna diversi Maltin għad-domanda li xażlu lil Għawdex bħala destinazzjoni għal btajjel tal-aħħar ġranet. Post kwiet, in-nies jaqduk mhumiex arroganti, nieħdu pjaċir ħafna. Jisilhom relax iżjed minn Malta, Malta sar wis ġen bil-Malti. Inħobbu, x'jkun ħafna xtara x'tagħmel, Betlem ta' Insilem, il-ħwienet. Noħorġu fil-għodu nduru naqar Rabat jew Marsal Forn, noqogħdu nduru mbagħad ninġabru ġewwa wara nofsinhar. Nħobbu ħafna u vera żobni u inħobb nissi wkoll. Lejt l-ewwel tas-sena morna l-Rabat bil-lejl, għal-nofs il-lejl, mbagħad restorants nimxu passiġġati u dal-affarijiet. Għaw daqsxejn żjed kwiet minn Malta biex tistrieħa ħjar. Kampanja. TVM News fittex il-kumment ta' min fidu għandu l-pols tal-operaturi turistiċi, l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex. Il-kap eżekuttiv tal-GTA Joe Muscat għalli li minn stħarriċ li sar f'dawn il-ġranet, il-maġġoranza tal-operaturi turistiċi u dawk li jmexxu postijiet ta' akkomodazzjoni qalu li marru aħjar mis-sena l-oħra. Il-fuq minn 60% f'dan l-istħarriċ li għamilna qalu illi l-istabbilimenti marru aħjar mis-sena l-oħra. Fil-waqt li kien hemm persentaġġ ta' xi 20% qalu li kien fuq l-istess livelli tas sena l-oħra, fil-waqt li kien hemm persentaġġ żgħir li kien qalu li kien inqas mis-sena l-oħra. Però jidher li on the whole fil-maġġoranza tagħhom l-istabbilimenti irrapportaw li kellhom business tajjeb. Qed nitkellmu fuq akkomodazzjoni kemm fil-lukandi kif ukoll fil-farmhouses u villas li għandna f'Għawdex, kif ukoll ir-restoranti, kif ukoll kellna risposti wkoll minn dawk li jorganizzaw excursions u hekk. Għalli l-istabbilimenti nnutaw li l-klijenti kienu maqsuma nofs b'nofs bejn turisti u Maltin. Din ix-xejra qal hija riflessa wkoll fl-istatistika tal-NSO illi turi li l-kważi 200,000 turist li jorqdu lejl jew aktar f'Għawdex huma maqsuma minn nofs bejn dawk li joqogħdu esklusivament f'Għawdex u dawk li jaqsmu żjara tagħhom bejn Malta u Għawdex. Is-Sur Muscat qal li wieħed mill-fatturi ewlenin li wassal għal dan is-suċċess kien il-programm estensiv tal-miliet. Aħna nħossu li Għawdex sar Christmas Island, il-gżira tal-miliet. Dan għaliex il-Ministeru ta' Għawdex u l-ippjanar flimkien ma' diversi entitajiet u għaqdiet non-governattivi jiġu flimkien sabiex jorganizzaw bażikament 30 ġurnata ta' attivitajiet fil-gżira Għawġija. Fejn inti għandek mis-6 ta' Diċembru sa' 6 ta' Jannar għandek ruxmata ta' attivitajiet kulturali, reliġjużi u oħrajn għaddejjin ma' gżira kollha. Komplejt li influss qawwi ta' nies ġab miegħu wkoll sfidi. Kellna wkoll il-kjuż li kienu qegħdin jinġemgħu in-naħa taċ-Ċirkewa u sfortunatament il-bieraħ minħabba it-temp kellna wkoll il-kjuż illi kellna fl-imġar. Ovvjament dawn l-isfidi juru illi hemm bżonn illi inkomplu ninvestu fil-infrastruttura tal-konnettività bejn Malta u Għawdex. Ir-raba' vapur hemm bżonn li jkun il-vapur li huwa jkun tal-flotta tal-Go Channel, kif ukoll irridu naraw li anke jkun hemm żvilupp fit-terminal tal-Fast Ferry u rridu naraw li jkollna iktar organizzazzjoni u management kemm fuq in-naħa taċ-Ċirkewa kif ukoll fuq in-naħa ta' Għawdex. F'ħarsa lejn is-sena li għadha kemm intemmet, is-Sur Muscat qal li kienet sena pożittiva ħafna t-turiżmu b'Għawdex gawda miż-żieda fit-turisti. Spjega li kien hemm madwar 7% aktar turisti barranin il qagħdu f'Għawdex, filwaqt li s-suq domestiku baqa' b'saħħtu u reġistra żieda żgħira oħra.